Is-sena d-dieħla l-qorti se tkompli topera bħala aġenzija li jfisser li aktar minn qatt qabel se tkun aktar indipendenti. Dan qalu l-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Owen Bonnici meta f'konferenza tal-aħbarijiet ta' rendikont ta' wħud mill-miżuri imħabbra fil-Baġit 2020. Hawnhekk il-Ministru spjega kif dan il-Baġit huwa eżempju ċar tax-xogħol ta' dan il-Gvern għat-tisħiħ demokratiku tas-soċjetà tagħna. Qed naraw li bis-saħħa ta' din is-sistema l-ġdida se nkunu nistgħu nnibtu units illi ilhom ħafna biex isiru bħal Media Unit, Strategy Unit, unit iffukat fuq l-IT. Dan huma kollha affarijiet illi forsi fis-settur privat ilhom magħna is-snin u allura min jaħdem f'dak is-settur jifhem l-importanza tagħhom u jiena nippretendi li l-effiċenza li n-nies iridu mill-qrati għandha tkun daqs l-effiċenza li setturi oħrajn jagħtu lill-pubbliku. Il-Ministru tkellem ukoll dwar il-proċess li għaddej fejn għandu x'jaqsam it-tisjieħ tal-buro għall-irkuprar tal-assi u s-separazzjoni tal-funzjonijiet doppji tal-Avukat Ġenerali fejn dalwaqt se jkollna l-Avukat tal-Istat biex bekk l-Avukat Ġenerali jiffoka iżjed fuq kwistjonijiet kriminali. Fit-tmien baġit ta' Gvern Laburista tħabbar ukoll li l-Gvern qed jaħdem fuq konsultazzjoni miftuħa għal kull idea dwar pjazza Teatru Rjal. F'dan il-kuntest, il-Ministru Bonnici qal li Teatru Rjal kien fost l-aktar li laqat lajn fil-budget, anki għaliex qed tissemma l-idea li t-teatru mibni stil Vittorjan wara nofs is-seklu 19 jista' jissaqqaf. Dr. Bonnici qal illi se tkun introdotta wkoll politika kulturali ġdida li se tirrifletti l-għanijiet tal-Gvern dwar it-tkabbir, l-aċċessibilità u s-sostenibilità ta' dan is-settur. Sar ħafna xogħol importanti ħafna fl-aħħar snin u naħseb din opportunità illi l-ewwel net u take stock ta' dak kollu li għamilna, dak kollu li sar, dak li sar tajjeb u dak li jista' jkompli jimxi l qudiem. Irridu naraw ukoll l-artisti infushom x'jaħsbu, in-nies fit-triq, il-familji fid-djar tagħhom, x'iridu minna fis-settur kulturali u t-tielet net inkomplu nafsu fuq it-tliet miri li għandna. Il-Ministru Bonnici rrefera wkoll għax-xogħlijiet kontinwi ta' restawri li jiffurmaw parti ċentrali mill-istrateġija kulturali, speċjalment minħabba li jkomplu jsaħħu l-legat kulturali u l-patrimonju Malti għal ġenerazzjonijiet futuri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.